Maħniex in-narraturi tal-passat imma l-kittieba tal-ġejjieni. Qal il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'diskors li biħtem mill-Konferenza Ġenerali fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista bit-tema Inġeddu Malta pajjiżna. Quddiem folla sabiħa ta' nies il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar kapitlu ġdid fl-istorja ta' dan il-partit, familja waħda b'determinazzjoni. Maħniex in-narraturi tal-passat imma il-kittieba tal-futur u tal-ġejjieni. Trażnux il-ħidma tagħkom, trażnux l-ambizzjonijiet tagħkom, tħallux il-progress jintefa' mill-biża', raskom il-fuq, inħarsu l-qudiem, kif ma beżawx ta' qabilna, mhux se nibżgħu aħna. Dan il-partit ma jistenniex il-futur jiġi imma jiktbu il-futur ta' pajjiżna. Dr. Abela tenna li dan il-gvern maqut emmen li jista' jagħmel xi ħaġa aħjar quddiem sfidi li ħalla gvern nazzjonalista. Żmien fejn pensjonant qatt mara żieda fil-pensjoni, żmien fejn kienu jagħlqu l-postijiet tax-xogħol u n-nies jitilfu l-ħobża ta' kuljum. Il-Prim Ministru qal li l-Partit Laburista mhux biss wettaq dak li ma wettaqx ħadd ieħor, imma wettaq ħafna iktar. Hawnhekk semma l-baġit tas-sena d-dieħla fejn se jkun aqwa minn ta' qablu. U għatenna li fi żmien li ġej se jkomplu jisimgħu mingħand in-nies, lesti biex jiddiskutu u jiddeċiedu. Robert Abela rimarka li l-Partit Laburista huwa dak il-partit fejn ħadd ma jkun minsi u dan il-partit se jibqgħu kun l-awtur ewlieni għal kisbiet soċjali kbar. Il-Partit Laburista aħjar ifisser ukoll li nkomplu inġeddu u nirriformaw lil dan il-pajjiż. Jien tassew gburi pajjiżi li mixxejn l-Awċin u l-Maltin irnexxielhom jibnu futur b'saħħtu. U l-Partit Laburista jibqa' l-awtur ewlieni ta' kisbiet soċjali kbar u se jibqa' jkun dak l-awtur għaliex l-entużjażmu, l-enerġija u r-rieda biex iwettqu dejjem aktar għadhom hemm aktar minn qatt qabel. Kif dawn l-aħħar jiem il-Konferenza Ġenerali ratħat ġodda l-numru ta' karigi fl-Amministrazzjoni Laburista, il-Prim Ministru sellem fost l-oħrajn lil Ian Borch, Alex Saliba u Alex Ċiberras li kollha se jimbuttaw il-prinċipji ta' dan il-partit il-qudiem. Il-Prim Ministru ma naqasx milli jsellem lil daw kollha li fil-passat taw kontribut fil-partit u tenna kemm hu grat għal kull wieħed u waħda minnhom. Dr. Abela temm id-diskors tiegħu b'messaġġ b'saħħtu partit miftuħ għal kulħadd b'valuri progressivi biex flimkien inġeddu Malta pajjiżna. Emmnu f'dan il-partit, emmnu f'moviment wiesa biex jiġbed lejh firxa wiesa ta' nies, emmnu fil-valuri progressivi illi jaqduna flimkien, emmnu fl-abbiltà li dan il-partit għandu biex ikompli jinbidel u jikber ejjew naħdmu flimkien biex l-aspirazzjonijiet tal-Awċin u l-Maltin inkomplu flimkien nagħmluhom realtà. Hekk inġeddu Malta pajjiżna.